Waqt id-diskussjoni dwar l-estimi tal-MEPA għamil punt dwar il-kwalità tal-arja f'pajjiżna. Skont Mario De Marco tħassib ewlieni tan-nies huwa tniġġis li ġej mhux mill-power stations imma mill-barrieri. Iżda fid-dialogu kontinu tagħna mal-pubbliku nafu illi tniġġis ikkawżat mit-trapp tal-barrieri huwa ta' tħassib ewlieni għall-pubbliku. Studju tal-Aġenzija Ewropea tal-Ambjent juri kif il-ħsara mill-power stations f'pajjiżna fuq is-saħħa tal-bniedem u fuq l-ambjent qed tiswa lil Malta mal-180 miljun euro. Fil-Parlament Mario De Marco qal li bir-riforma tal-MEPA żdiedet l-effiċjenza, it-trasparenza u l-kontabilità. Qal li l-fatt li naqsu l-applikazzjonijiet tal-permessi fi żmien li żdiedu t-tariffi tal-MEPA hija biss kombinazzjoni. Kien koinċidentali li żieda li għamilna fir-rati ħabtet ma' slowdown fl-applikazzjonijiet. Il-kellim laburista li ppjanar Rodrigo Galdes qal li l-applikazzjonijiet għal permessi naqsu b'90% minn 5,000 għal 1,600. Bil-konsegwenza li llum il-MEPA għandha deficit ta' aktar minn 7 miljun euro li xi ħadd irid jagħmel tajjeb għalih. Dan ir-riżultat huwa dovut għad-deċiżjoni tal-Gvern li jżid it-tariffi tal-MEPA kollha f'daqqa u mhux b'mod gradwali. Galdes qal li tnaqqis fl-applikazzjonijiet hija xhieda li riforma ma laħqitx l-aspettattivi taċ-ċittadini. Michael Farrugia bħala kelliem laburista l-iżvilupp sostenibbli fit-Tramuntana ta' Malta qal li l-MEPA qed tkun b'saħħitha maż-żgħir iżda dgħajfa ma' minhu b'saħħtu fis-soċjetà. Qal li l-każ tal-uffiċini l-ġodda tal-Mita hija eżempju ċar li bih iweġġeġ ċittadin. Leo Brincat kellim ewlieni laburista l-ambjent qal li riforma tal-MEPA ħolqot inċertezzi u ostakli ġodda. Tenna li l-Gvern mhux lest li jimplementa l-kunċett ta' spatial planning fil-qasam tal-kostruzzjoni. Kien id-deputat laburista Joe Mizzi li fl-4 Ottubru staqsal lill-Ministru Ostingat kemm kienu impjegati ħaddiema ġodda ma' Transport Malta fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena. Mit-tweġiba mogħtija rriżulta li huma 40 impjegati ġodda li daħlet magħha Transport Malta. Il-maġġoranza kienu impjegati fil-grad ta' Security Controllers. Xahar wara l-mistoqsija oriġinali fl-4 ta' Novembru, Joe Mizzi għamel mistoqsija oħra lill-Ministru Gatt dwar dan il-każ u staqsih minn liema lokalitajiet ġejjin l-40 impjegat. Ostingat wieġeb li dawn ġejjin minn 26 lokalità differenti. Iżda Joe Mizzi 5 ijiem wara fid-9 ta' Novembru reġa' għamel it-tielet mistoqsija parlamentari lil Ostingat dwar l-ingaġġ ta' impjegati ġodda minn Transport Malta u din id-darba talab lill ministru jgħid in-numru preċiż ta' impjegati minn kull lokalità. Mit-tweġiba li Ostingat ta' fil-jiem li għaddew, ir-riżulta li fost oħrajn 7 minnhom ġejjin mill-Belt Valletta waqt li 3 oħra ġejjin mill-Ħamrun minn Tal-Pjetà u minn Santa Venera. Dawn huma l-koll lokalitajiet li jiffurmaw l-ewwel distrett elettorali li minnu jkun elett Ostingat li politikament huwa responsabbli minn Transport Malta. Intant meta wieġeb mistoqsija parlamentari oħra tad-deputat laburista Joe Sammut, Ostingat qal li Transport Malta għandha ftit iktar minn 146 miljun euro fassi kapitali u kurrenti. Is-self mal-banek jammonta l-51 miljun euro li skont il-Ministru 41 miljun euro minnu u maħlas lis-sidin tal-eks karozzi tal-linja. Waqt id-diskussjoni dwar l-estimi tal-MEPA għamil punt dwar il-kwalità tal-arja f'pajjiżna. Skont Mario De Marco tħassib ewlieni tan-nies huwa tniġġis li ġej mhux mill-power stations imma mill-barrieri. Iżda fid-dialogu kontinu tagħna mal-pubbliku nafu illi tniġġis ikkawżat mit-trapp tal-barrieri huwa ta' tħassib ewlieni għall-pubbliku. Studju tal-Aġenzija Ewropea tal-Ambjent juri kif il-ħsara mill-power stations f'pajjiżna fuq is-saħħa tal-bniedem u fuq l-ambjent qed tiswa lil Malta mal-180 miljun euro. Fil-Parlament Mario De Marco qal li bir-riforma tal-MEPA żdiedet l-effiċjenza, it-trasparenza u l-kontabilità. Qal li l-fatt li naqsu l-applikazzjonijiet għal permessi fi żmien li żdiedu t-tariffi tal-MEPA hija biss kombinazzjoni. Kien koinċidentali li żieda li għamilna fir-rati ħabtet ma' slowdown fl-applikazzjonijiet. Il-kellim laburista li ppjanar Rodrigo Galdes qal li l-applikazzjonijiet għal permessi naqsu b'90% minn 5,000 għal 1,600. Bil-konsegwenza li llum il-MEPA għandha deficit ta' aktar minn 7 miljun euro li xi ħadd irid jagħmel tajjeb għalih. Dan ir-riżultat huwa dovut għad-deċiżjoni tal-Gvern li jżid it-tariffi tal-MEPA kollha f'daqqa u mhux b'mod gradwali. Galdes qal li tnaqqis fl-applikazzjonijiet hija xhieda li riforma ma laħqitx l-aspettattivi taċ-ċittadini. Michael Farrugia bħala kelliem laburista l-iżvilupp sostenibbli fit-Tramuntana ta' Malta qal li l-MEPA qed tkun b'saħħitha maż-żgħir iżda dgħajfa ma' minhu b'saħħtu fis-soċjetà.
Qal li l-każ tal-uffiċini l-ġodda tal-mita hija eżempju ċar li bieħu iweġġeġ ċittadin. Leo Brincat kellim ewlieni laburista tal-ambjent qal li riforma tal-MEPA ħolqot inċertezzi u ostakli ġodda. Tenna li l-Gvern mhux lest li jimplementa l-kunċett ta' spatial planning fil-qasam tal-kostruzzjoni. Ma tagħmel ebda differenza li l-power station il-ġdida f'Tellimara ser taħdem bl-aktar żejt li jinġess. Din hija d-dikjarazzjoni tal-Ministru George Pulicino. Ma jimpurtax xi fuel taħraq. Kemm inna ngħidu, kemm ilkom taqlawna u tgħidu li l-estensjoni tal-power station imissna nistħu għas-se tkun taħdem bil-heavy fuel oil. Pulicino defenda l-għażla tal-power station li se titħaddem bil-heavy fuel oil wara li l-Gvern biddel il-liġi ambjentali u l-BWSC seta' tikkwalifika għal kuntratt. Il-Ministru qal li l-importanti mhuwiex iż-żejt li tuża biex taħdem il-power station imma li tnaddaf warajk. L-argument huwa wieħed, Onorevoli Brincat, u ġa spjegajtulek, mhux l-impjant x'jaħraq, l-impjant x'jaħraq u l-impjant kif inaddaf dak id-duħħan qabel ma joħroġ fl-arja. Waqt id-diskussjoni fil-Parlament dwar l-estimi tal-Ministeru għall-Affarijiet Rurali, George Pulicino ikkritika l-proposta ta' Sargas li tħammeċ inqas u tnaqqas il-kontijiet tad-dawl bin-nofs. Intant il-kellim ewlieni laburista tal-ambjent Leo Brincat għalli Malta mhux mistennija tilħaq l-mira li jkollha 10% ta' użu tal-enerġija alternattiva. Spjega kif għalkemm l-iskema tal-iskrepjar tal-karozzi hija waħda tajba, il-Gvern falla fl-inizjattiva favur il-karozzi elettriċi. Id-deputat laburista Joe Mizzi għalli bil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Gvern mhux biss laqat il-familji iżda poġġa mażra mon l-industriji li ntlaqtu ħażin. Charles Buħaġar għalli Lawrence Gonzi għamel weda elettorali li ser jirranġa l-istat tat-toroq imma sallum lanqas huwa biex ilaħħaq mal-arar. Anthony Aġuż De Celis għalli fil-budget il-Gvern ma tax l-importanza meħtieġa lis-settur tal-bidja u s-sajt. U Gino Kawki għalli liġi tal-Animal Welfare għandha bżonn tiġi emendata u li fawdex hemm bżonn li jkun offrut is-servizz ta' uffiċjali li jinfurzaw il-ħarsin tal-annimali. Into the Future, Socio-Economic or Security Challenges for Malta. Dan hu l-isem tal-ksejjeb li kien ippubblikat mit-Today Public Policy Institute, istitut li huwa indipendenti. Dan il-ktieb fih 8 rapporti minn 8 professjonisti. Fl-ewwel rapport ta' Father Peter Saracino Onglot jiġu diskussa l-opportunitajiet li Malta għandha permezz tal-internet. Fil-waqt li fit-tieni rapport Joe Tabone jitratta l-ġlieda kontra reati kriminali fuq l-internet. It-tielet u r-raba' rapport jitrattaw l-irwol tal-mara fis-soċjetà. Claire Vassallo titratta fuq livell Ewropew, fil-waqt li Marlene Mizzi teżamina jekk l-introduzzjoni ta' kwoti f'pożizzjonijiet għolja jew politiċi hijiex verament soluzzjoni għan-nuqqas ta' parteċipazzjoni tan-nisa. Stephen Kalleja kiteb rapport relevanti ħafna żminijiet tal-lum fuq l-isfidi u l-opportunitajiet ta' Malta wara r-riżoluzzjonijiet fil-pajjiżi Arab. George De Bono għamel rapport fuq il-bżonn li Malta jkollha servizz effiċjenti ta' trasport mill-portijiet biex jittaf il-problemi ta' traffiku f'pajjiżna. Petra Bianchi fir-rapport tagħha titkellem dwar ħtieġa li Malta ma tibqax titratta l-kwistjonijiet ambjentali bħala kwistjonijiet separati mill-iżvilupp soċjo-ekonomiku tal-pajjiż. U Sina Buġejja tanalizza l-importanza l-ekonomija Maltija li nżommu l-fertilità tan-nisa għolja fl-istess waqt li nħeġġuhom jipparteċipaw aktar fid-dinja tax-xogħol. Għas-sena li ġejja l-Istitut ser jippubblika 4 rapporti oħra fuq is-civil partnerships, fuq il-Kostituzzjoni f'pajjiżna, fuq il-problema tal-imparzjalità tax-xandir f'Malta, kif ukoll fuq il-mobilità fl-ibliet.